Jason Azzopardi huwa politikament immatur u irresponsabbli hekk kif għal dawn l-aħħar 3 ġimgħat ma waqafx jattakka l-Bord tal-Pulizija fir-rigward tar-rapport dwar il-każ ta' Darren Luke Borch li kien arrestat intortament. Rapport li jikxef diversi nuqqasijiet fil-Pulizija li jintwirtu minn Gvern Nazzjonalista. Għal dan il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallia b'risposta għal konferenza tal-aħbarijiet li kienet saret aktar kmieni matul il-jum tas-Sibt mill-istess Jason Azzopardi, il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Intern. Manuel Mallia qal li dan ir-rapport jgħid l-Ispettur tal-Pulizija ma kienx jaf kif jagħmel qatt ta' akkuża u ma kienx jaf kif jibgħat messaġġ internatament fil-Korp tal-Pulizija meta jressaq lil xi ħadd il-qorti. Dan kollu juri kemm hemm bżonn ta' tisħiħ fl-Akkademja tal-Pulizija kif ukoll fil-mod ta' kif isiru l-investigazzjonijiet tal-Pulizija. Id-differenza wkoll hija illi rridu naraw f'dan ir-rapport allura illi insaħħu l-Akkademja tal-Pulizija, insaħħu t-taħriġ l-Pulizija. Min dan ir-rapport wera pereżempju li jista' jkollok każ illi persuna laqqas jaf ċertu affarijiet bażiċi għalkemm jista' jkun spettur tal-Pulizija. Dawn huma affarijiet illi ma nistgħux inħalluhom għaddejjin. Il-Ministru Mallia tenna li hu mhux se jaqaf l-iżball li waqa' fih Jason Azzopardi u mhux ser jikkummenta fuq ir-rapport tal-Bord li għadu jrid jgħaddi mill-proċeduri tal-liġi tas-servizz pubbliku fejn jeżaminaw ir-rakkomandazzjonijiet ta' dan ir-rapport fil-konfront ta' 3 uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija. Il-fatt li Jason Azzopardi ikkummenta għal diversi drabi qabel tlesta dan ir-rapport u issa anke wara li tlesta juri immaturità politika minn Jason Azzopardi. Dan kollu juri li Jason Azzopardi prova jxekkel l-investigazzjoni tal-Bord u bekk hu jrid jerfa' responsabilità politika. Wieħed jistaqsi lil min qed jipprova jiddefendi Jason Azzopardi, tenna il-Ministru Manuel Mallia. Jason Azzopardi biddel il-verżjoni fuq diversi affarijiet f'dan il-każ, fosthom anke dwar il-fiduċja li għandu fil-Bord tal-Pulizija. Il-ġimgħa li għaddiet Jason Azzopardi ħareġ jgħid li għandu fiduċja assoluta fl-eks imħallef Franco De Pasquale li ilu chairman ta' dan il-bord għal 10 snin sħaħ. Meta rajt li l-Avukat Azzopardi għamel konferenza stampa fejn ħareġ jattakka dan ir-rapport, jiena bil-fors kelli nagħmel din il-konferenza stampa tal-lum biex jiena ovvjament nuri l-immaturità fl-opinjoni tiegħi u anke responsabilità politika li għandu l-istess Partit Nazzjonalista u Dottor Azzopardi. Fil-waqt li jissib stess Jason Azzopardi ma aċċettax ir-rakkomandazzjonijiet f'dan ir-rapport tal-Bord tal-Pulizija. Dan huwa attakk ċar mill-Partit Nazzjonalista fuq l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Bl-istess mod kif il-Partit Nazzjonalista qed jattakka l-Awditur Ġenerali fil-Public Accounts Committee, issa qed jattakka l-Bord tal-Pulizija temm jgħid il-Ministru Manuel Mallia.